Illum, dak alla jrid, xtaqt naqsam magħkom l-Evanġelju dwar Sidna Ġesu, l-Evanġelju fis-sempliċità tiegħu, ma wkoll fil-profondità tiegħu. U allura se naqraw mill-Littra lill-Ebrej kapitlu 10 minn vers 5 quddiem. Isimgħuha. Għaldaqstant hu dieħel fid-dinja jgħid sakrifiċċju u offerta ma xtaqx. Imma ġisem ippreparajtli. Debħiet maħruqa u sakrifiċċji għad-nubiet ma kinux jogħġbuk. Imbagħad qed ara. Ġejt fir-roll tal-ktieb u miktub dwari biex nagħmel ir-rieda tiegħek u Alla. L-ewwel jgħid sakrifiċċji u offerti u debħiet maħruqa u sakrifiċċji għad-nubiet ma xtaqx. U lanqas kienu jogħġbuk li huma fruti skont il-liġi. Imbagħad żied jgħid ara. Ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Jabolixxi l-ewwel jew ineħħi tal-ewwel biex jistabbilixxi t-tieni. B'dir-rieda aħna imqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba dejjem. U kull saċerdot bil-wieqfa ta' kuljum jaqdu joffri sikwit l-istess sakrifiċċji li ma jistgħu qatt ineħħu t-nubiet. Imma dan Ġesu wara li joffra sakrifiċċju wieħed għad-nubiet għal dejjem poġġa fuq l-eminija tal-Alla. Għaliex ġej jistenna sakemm l-edewwa tiegħu jitqiegħdu mirfes għal żgħaħ. Għax b'offerta waħda ipperfezzjona għal dejjem il-dawk li qed jitqazzu. U l-Ispiritu Santu jixdilna wkoll għax wara li kien qal dan il-patt li se nagħmel magħhom wara dawk il-jiem jgħid is-Sid inqiegħed il-liġijiet tiegħi fuq qlubhom u fuq moħħhom se niktibhom imbagħad jissokta u d-nubiet tagħhom u l-illegalitajiet tagħhom żgurament mhux se niftakarhom iżjed. Issa fejn hemm il-maħfra ta' dawn m'hemmx iżjed offerta għad-nubiet. Amen. Għallim tajjeb meta jiġi biex jispjega xi ħaġa jipprova jkun sempliċi kemm jista' jkun. Jekk jiena ngħidlek fejn iċ-ċavetta? U inti tgħidli mela jekk tidħol fid-dar u mbagħad fuq in-naħa tax-xelluk issib kamra u fiha il-sofan u fiha l-fireplace u hemm il-purtieri. Jien għadlek fejn iċ-ċavetta. Fuq il-mejda tas-salott, u daqshekk. Aħna li nemmnu l-Evanġelju irridu nkunu kapaċi wkoll illi naqsmuh ma' ħaddieħor biex flok ma ħawduh ħadnu u bħalna isib lejjun tal-ferħ li jinsabu f'Sidna Ġesu Kristu. Meta il-Spurgeon saqsewh x'inhu l-Evanġelju, għalilhom il-qalba tal-Evanġelju huwa l-fidwa. U l-essenza tal-fidwa hija s-sakrifiċċju sostituzzjonarju ta' Kristu. Darba għal dejjem Kristu neħħa id-dnub bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Spurgeon ta' tweġiba eċċellenti u forsi uża kelma daqsxejn tqila. Sakrifiċċju sostituzzjonarju li tfisser Kristu miet minn flokna. Kristu miet minn flok niesu. Fatti meta hu darba tkellem dwaru nnifsu bħala ir-raj tajjeb li jagħti ħajtu għan-naġ qal il-lupu il-mikri meta jara il-lupu ġej jaħrab u jħalli l-merħla għax ma jimpurtax minnha. Ma raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naġ tiegħu. L-idea ċara illi Ġesu ta' ħajtu minn flok ħaddieħor. Kif anke jispjega l-Apostlu Pawlu li Kristu wkoll bata għad-nubiet il-ġust minn flok l-inġusti. Din hija l-qalba tal-Evanġelju. Kristu xtrana akkwistana għal Alla bis-sakrifiċċju tiegħu nnifsu. Flok ma aħna konna kkundannati fl-infern għall-eternità, Kristu sofra dik il-piena, dak il-kastik minn flokna. Meta kont żagħżugħ kien hawn missjonarju evanġelista Malta jismu Ray Lench u rrakkunta l-istorja
illi tispjega l-Evanġelju. Għalli kien hemm żewġ ħbieb, John u Michael, illi trabbew flimkien anke sekondarja Michael beda jsir daqsxejn qareb li traskura l-lezzjonijiet, jagħmilha ma' kumpanija ħażina. John qabad kors l-università u sar tabib, imma Michael beda qabad it-triq tan-niżla, jagħmilha ma' kumpanija dubjuża, ingħaqad mal-briganti, taba biskos dejn u kienu kollu jiġru warajh biex iħallas id-dejn lura. U darba qal ħammuran John, avolja jiena kont ksirta miegħu. Ħammur għandu forsi jgħinni f'din it-tabxa tiegħi. U sejjer xejn propjament ħajħabbattu fuq il-bib, jara wieħed min-nies li kellhom jagħtuh il-flus u mar qabdu mill-kotstone u qallu ħallasni, qallu għax ħadd tiġi fit-trabil. Bdew jiġġieldu u Michael qatel lil dan ir-raġel u xejn John sema minn ġewwa l-qajat u dana u x'infetaħ il-bib jara l-Michael bil-flokk kollu dmija bil-mus f'idejh. U John qallu inżal flokk. Jieħantik il-qmis tiegħi, inti mullet dar u ħallini hawnhekk. U John tallahu l-qorti u weħel 30 sena ħabs minn flok sieħbu Michael. Weħilgħu. Ma kellux tort imma weħilgħu. U dik hija storja li forsi tispjegana l-Evanġelju. Ġesu bil-kastik li ħa ma damx 30 sena. Ma mat-tielet jum għam imbellimwiet u bekk rebaħna lura għal Alla. Ġesu bit-pattija tiegħu jassigura li kull min jafda fih, kull min jilqa' issa din l-aħbar sabiħa jirċievi s-salvazzjoni eterna. Ġifieri flok ma imur l-infern, Alla jilqgħu fil-glorja tal-ġenna. Kollu bis-sakrifiċċju tiegħu. Is-sakrifiċċju ta' Ġesu din irridu nifhmuha. Huwa qatt singolari, qatt ta' darba, huwa qatt eċċezzjonali li ħadd ħlief Ġesu. Araw kemm ix-xitan ivvinta reliġjonijiet mad-dinja kollha matul iż-żminijiet. Liema reliġjon tipproponi li l-fundatur tagħha miet minflok is-segwaġġ tiegħu. Hija l-fidi Kristjana. Il-mewta ta' Ġesu kienet eċċezzjonali u kienet ukoll storika, ġifieri ġrat fil-passat, hija storika, nafu fejn ġrat, nafu meta ġrat, u allura dak is-sakrifiċċju m'għandux għalfejn la jkun repetut u laqas imġedded b'ebda mod. Għaliex? Għaliex bħalma qal Ġesu fir-Rivelazzjoni kapitlu 1 jgħid li jiena kont mejjed, imissa jiena ħaj. U ħaj għal dejjem ta' dejjem. Kristu għeleb fuq il-mewt, għeleb fuq id-dubiet tagħna u allura issa huwa renjanti fuq il-lemnija tal-Missier. Dik kienet il-fidi tal-Knisja matul iż-żminijiet. Anke Wistin ta' Ippona, pereżempju fis-seklu 5, jgħid li Kristu miet minn flokna darba. U frattant mewtu tibqa' għal dejjem bħala is-sors jew lajn tal-ħajja eterna. M'għandux għalfejn jerġa' jmut. Xejn affattu għax is-sakrifiċċju uniku tiegħu huwa biżżejjed għal kull żmien. Jgħaddi kemm jgħaddi żmien. U jitwieldu kemm jitwieldu bnedmin fuq wiċċ l-art, il-mewt ta' Ġesu s-sakrifiċċju tiegħu huwa biżżejjed għal kull żmien. Xi ħaġa li l-Iskrittura tieħu ħsieb ittambar fuqha biex għajnejna ma jaqalawx fuq il-Kalvarju. Hemmhekk hija t-tama tagħna, hemmhekk hija l-ħidma tas-salvazzjoni tagħna. Rumani 6 pereżempju, u vers 9 Pawlu jgħid illi nafu illi Kristu irxu xtat mill-imwiet ma jmut għad tiżjed. Il-mewt ma tiddominax iżjed fuqu. Għax il-mewt li miet mid-darba għad-dnub, darba għal dejjem,
imma il-ħajja li jgħixha għal Alla. Għalfejn Ġesu miet għad-dnub biex jikkanċella d-dnub biex ineħħih darba għal dejjem. Għaliex il-Bibja titkellem dwar sakrifiċċju darba għal dejjem? Il-għaliex seħ darba. Seħ darba min natura tal-każ huwa uniku. Dak li ġara fuq il-Kalvarju ma jistax jerġa' jkun ripetut. U it-tieni ħaġa huwa illi la darba Ġesu miet, is-sakrifiċċju tiegħu kien effettiv. Effettiv. Jiġifieri dak illi Ġesu kellu fi ħsiebu illi iwettaq. Wettqu. Il-litra l-Ebrej li għadna kif qrajna jgħidilna illi b'din ir-rieda ta' Ġesu ġifieri aħna imqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Aħna mqazzin. Alla isseparana għalih. Alla issa jatina merħba fiħdan u l-istess ukoll vers 14 b'offerta waħda ipperfezzjona għal dejjem lil dawk li qed jitqazzu. Kristu perfezzjonana bil-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Huwa fatt reali. Għalhekk aħna nemnu, aħna il-Kristjani nemnu illi mal-mument tal-mewt tagħna Alla jilqana fil-glorja tal-ġenna immedjatament. Għaliex? Jiena bħal ħallil mislub ma' ġem Ġesu wedu illum stess tkun miegħi l-ġenna. Dak il-ħallil kien midneb jien midneb bħalu. Dak il-ħalli ma kienx jixraqlu jien laqqas jixraqli. La jien qasin twaqqas ħadd. U frattan Ġesu wedu l-ġenna għaliex bil-mewt tiegħu Kristu jipperfezzjonana. Kristu jgħaddisna, jagħmilna denji għal Alla. Arthur Pink jgħidilna illi Kristu ma ġiex biex joffrilna salvazzjoni parzjali, ħafna nies hekk jaħsbu. Illi Kristu għamel il-balk, għamel l-seta. Immiss inti tittati slice tiegħek, tittati sem ċkejken tiegħek. Xejn affattu. Kristu għaddisna, Kristu wkoll perfezzjonana. Kristu ma ġiex biex joffrilek salvazzjoni parzjali li tirrekjedi emilek biex tagħmilha salvazzjoni sħiħa. Is-sakrifiċċju wieħed tiegħu jissodisfa kompletament il-ġustizzja t'Alla u assigura s-salvazzjoni eterna ta' niesu. Għalfejn taħsbu li Ġesu fuq is-salib għajat dik il-kelma trionfanti tettelestaj. Kollox mitmum. Kollox mitmum il-għaliex Ġesu il-kont tad-dejn tagħna, kont interminabbli taħtijiet ta' offiżi li aħna minna kontra Alla u kontra il-majestà tiegħu, Ġesu qabad it-timbru aħmar u fuq dak il-kont it-timbra imħallas kompletament. Kif? B'mewtu stess fuq il-Kalvarju. Xi ħaġa illi il-profeti mill-antik ħabbruha fosthom Eżajija fil-ktieb tiegħu jgħidilna illi tassew u refa l-martan ma kienx jaf minnu dan u qed jitkellem dwar wieħed illi kellu jiġi, kellu jidher u jkun is-sostitut ta' niesu. U qed jitkellem dwaru. Tassew u refa l-martana u tabba bil-ħti bluġieħ tagħna. Aħna ħsibnieh mill-qut, midrub minn Alla u miljat. U kien miġruh minħabba ħtijietna. Misħuq minħabba l-ħażen tagħna. Il-kastik li bih għandna sliem kien fuq. U bil-flagellazzjoni tiegħu aħna fiqna bħalnaċ aħna l-koll intlifna. Kull wieħed sejra l-triqtu imma l-mulej tefa' fuqu il-ħażen tagħna l-koll. Flok ma ikkastiga lilna, ikkastiga lill-ibnu li volontarjament minn rajħ ried iva. Għall-imħabba li għandu l-arusa tiegħu iva imut għall-arusa tiegħu. Kristu ħabb il-Knisja u ta' lilu nnifsu għalija. Allura
ma hemm ebda bżonn għal atti supplementari da parti tagħna li jiena Alla qed jippretendi li nagħmel xi ħaġa biex imbagħad inkun nista' nimmerita s-salvazzjoni. Li qed pattija saret, qed pattija storika, qed pattija sħiħa, il-ġustizzja t'Alla ġiet sodisfatta tant illi bħalma Adam bil-waqa' tiegħu. Meta waqa' Adam x'ġara, waqajna aħna wkoll. Għaliex? Għax konna fih. Hekk ukoll issa fi Kristu aħna għandna imlibsin bil-ġustizzja tagħna. Isimgħu għadha xejn fir-Ruman 5. Hekk mela bħalma permezz ta' offiża waħda ir-riżultat il-kundanna għal bnedmin kollha, għalhekk aħna nitkellmu dwar umanità midimba. Kollha ninsabu f'baħar wieħed, kollha kemm aħna offendejnieh l-Alla. Hekk ukoll issa permezz ta' qatt ġust wieħed qed jirreferi għas-sakrifiċċju ta' Kristu fuq il-Kalvarju. Ir-riżultat il-ġustifikazzjoni tal-ħajja għal bnedmin kollha. Għax bħalma permezz tal-diżubbidjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna kienu magħmulin midinbin, hekk ukoll permezz tal-ubbidjenza tal-wieħed Ġesu, il-ħafna se jkunu magħmulin ġusti. Kif nista' jiena nidher ġust quddiem Alla? It-tweġiba fl-Evanġelju hija waħda permezz ta' Ġesu biss. Is-salib illi Kristu ħaddan u kien mislub fuqu iħalli impatt għaż-żmien u l-eternità. Dak li ġara darba fuq il-Kalvarju iħalli influenza, iħalli l-ġid, bħalli kieku fetħet funtana illi taħsel il dawk kollha illi jafu li huma midinbin u dak is-sakrifiċċju sar propjament għalihom. Is-salib allura jestendi għal kull min jilqa' din il-bxara. Smajna u nibqgħu nisimgħu dwar il-ħajja perfetta, il-passjoni u l-mewt, id-difna u l-qawmien ta' Kristu. Meta aħna narfu li dak li ġara dakinhar storikament ġara propjament maħabba fija. Hemmhekk li jiena nkun salvat. M'hemm xejn nieqes, m'hemm xejn difettus. Alla mu qed jippretendi li la nżid, ma nistax nżid mal-kapulavur tiegħu. Dan huwa l-kapulavur ta' tikkritikax ammira biss. Iżżidx miegħu. Ilqgħu b'ringrazzjament, tiddubitax. Tenna fih biss. Il-Kalvarju, fuq il-Kalvarju seħħet il-fidwa finali u deċisiva tagħna illi ma tirrepetix ruħha. Għaliex għax m'hemmx għalfejn tirrepeti ruħha. Infatti fil-passaġġ il rajna dalgħodu jgħidilna illi dan Ġesu wara li joffra sakrifiċċju wieħed għad-dubiet għal dejjem poġġa fuq il-leminija tagħna. Fit-tabernaklu smewwieti Ġesu daħal u poġġa fuq il-leminija tagħna. Sakemm kien għatem it-tabernaklu jew it-tempju u kienu l-qassisin levitiċi joffru l-annimali li l-Bibja tgħidilna li dawn ma setgħu qatt ineħħu d-nubiet. Dawn in-nies, il-qassis il-kbir li kien jidħol fil-qaddis tal-qaddisin kien hemm diversi biċċiet ta' mara, kien hemm mejda, kien hemm artal tal-inċens, kien hemm il-menora, kien hemm bosta affarijiet. Però ma kienx hemm siġġu. Għaliex? Għax ma setax ipoġġi bil-qiegħda. Il-ħidma tiegħu tkompli għaddejja minn sena l-oħra il għaliex dak kienu qegħdin ifakru li d-dnub għadu mhux imneħħi. Però meta der Kristu bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu id-dnub tneħħa. Id-dnub huwa ikkanċellat. M'għandniex għalfejn u lanqas nippretendu illi nirrepetu dak l-istess sakrifiċċju il għaliex dak is-sakrifiċċju wettaq dak li kien maħsub biex wettaq u ċoe għal-għandna l-maħfra minn għand Alla. Jiena issa li kbir ta' xi fleta għandi problema bil-smieħ u ħafna drabi dak li jgħidli xi ħaġa ngħidlu skużi
u jkollu jerġa' jirrepeti. Il-mara tgħid li minn isfel, Pawlu, x'inhu x'għadd? Terġa' tgħidli, kull darba ngħidilha biex tirrepeti għaliex għax ma nkunx għad smajt. Imma meta nismagħha u nifhimha ma niġilix xatt. Vera? Mela araw l-istampa. Is-sakrifiċċji ripetuti fit-tempju għal sekli ta' snin kienu biss del tal-ħwejx tajba kellhom jiġu. Del mhux xejn fih innifsu vera. Del mhux xejn fih innifsu. Del huwa dak li jaraw għajnejna. Del huwa fejn ma tolqotx ix-xemx. Imma del juri li hemm xi ħaġa sostanzjali. Jekk hemm arblu li jixħet id-del, jekk nara d-del jiena ngħid mela hemm arblu. U nħares u vera hemm arblu. U l-istess ħaġa dak is-sakrifiċċju fihom nfushom tal-bdabat u l-oġġiela ma setgħux inaħħu t-nubiet. Dak kienu biss stampa tas-sakrifiċċju wieħed u storiku ta' Sidna Ġesu Kristu. Is-sakrifiċċju reali u effettiv sar u hemmhekk ir-ruħ tagħna tistrieħ għaliex mis-sakrifiċċju tal-Kalvarju ir-riżultati huma ta' bilħa impressjonanti. L-ewwel nett bil-sakrifiċċju tiegħu innifsu Kristu għalanna fid-dwa eterna. Lut 9 vers 12 jgħidilna illi Ġesu daħal darba għal dejjem fil-qaddisin b'demmu stess biex hekk akkwista fidwa eterna. Jekk jansaqsi jekk ikun il-fidwa ta' Kristu ingħatatlek iva, ingħatatli. Għalkemm ħasservik għall-eternità. Hija fidwa eterna min natura tagħha stess. Dan ifisser allura li aħna għandna maħfra kompluta. Maħfra kompluta. Meta wieħed jifhem illi l-maħfra ta' Kristu li għalanna Kristu hija maħfra mingħajr kundizzjonijiet. Hija maħfra illi tingħata l dawk kollha li jixtiequha. Dawk kollha illi jafu illi huma maħmuġin, indenji, illi ħaqhom kastik mingħand u frattant Ġesu Kristu Alla jagħtina liberament il-maħfra tiegħu. Kolossin 2 vers 13 Pawlu jaċċertana dwar dan. Li anke meta konna mejtin fid-dnubiet, Alla għamilkom ħajjin permezz ta' Kristu u ħafrilkom it-trasgressjonijiet kollha tagħkom. Trasgressjoni hija meta inti għandek linja illi mhux suppost taqbiżha dik il-linja. La tikdibx, meta kien tikdib biss il-linja. Trasgressjonijiet għandna kollha kemm aħna. U għaket jidinna li dawk Alla ħafromna kollha kemm huma billi kkanċella r-rekordju ta' dejn kontrina li konsisti fl-ordinanzi. Li kienu ostili għalina, kienu kontrina, kellna l-liġi li kienet qiegħda il-ħin kollu tipponta lejna u tgħidin intom ħatjin, ħaqkom il-kastik. Kristu warbu min nofs billi samru mas-salib. Din hija l-bxara tajba illi tferraħ il-dawk kollha illi jafu li għandhom bżonn illi id-debitu tagħna jeħtieġ ikun ikkanċellat. U difatti ikkanċellat għal dawk kollha illi jafdaw f'Sidna Ġesu Kristu. Il-qari ta' dolodu jgħidilna illi id-dnubiet tagħhom din hija l-weda tal-lassa, id-dnubiet tagħhom u l-illegalitajiet tagħhom żgurament mhux se niftakarhom iżjed. Hija kelma solenni mingħand Alla li Alla żgur li mhux se imur lura minnha u lanqas insija. Id-dnubiet tagħhom żgurament mhux se niftakarhom iżjed. Issa fejn hemm il-maħfra ta' dawn m'hemmx iżjed offerta ta' dnubiet. Jekk aħna naħsbu illi s-sakrifiċċju ta' Kristu nistgħu nerġgħu nġedduh jew nirrepetuh, inkun qegħdin ngħidu illi maħniex ċerti mill-maħfra. Imma ir-raġunar hawnhekk huwa illi Alla qed jgħidilna ħfirtilkom kompletament u darba għal dejjem. U allura m'hemmx għalfejn jibqgħu jsiru sakrifiċċji għad-dnubiet.
Il-sakrifiċċju ta' Kristu uniku u storiku jassigura illi il-dawk li l-qawħ iġibilhom tindif mill-ħażen u l-ħmieġ morali tagħhom. Fl-ewwel ittra tiegħu Ġwanni l-Apostolu jgħidilna li d-demm ta' Ġesu Kristu inaddafna minn kull dnub, jibqa' jnaddafna minn kull dnub. Hija xi ħaġa li tikkonfortana immensament. L-ittra l-Ebrej tibda biex tgħidilna li wara li bih innifsu Ġesu ippurifikana minn dnubietna, appoġġa fuq l-eminija tal-Majestà fl-ogħla smewwiet. Ippurifikana. Xi ħaġa li ġrat. Ħasra li hawn nies li jaħsbu li wara mewthom iridu jgħaddu minn dal-proċess ta' purifikazzjoni meta aħna li ġrejna r-refuġju għand Ġesu Kristu nafu li l-purifikazzjoni it-tisfija diġà seħħet. Hija tagħna wara l-bih innifsu ippurifikana minn dnubietna. Hija xi ħaġa illi nistgħu nilqawha fiduċja. Is-sakrifiċċju ta' Kristu wkoll jaqlanna l-ħajja eterna illi iħabbibna ma' tant li aħna nsiru nafuh personalment u nkunu rridu naqduh u nitennew fih mhux biss għażmien imma l-eternità. Ġesu jgħid illi n-naċ tiegħi jisimgħu leħni huma jiġu warajja u jien nagħtihom il-ħajja eterna. U ma jintilfu qatt. U lanqas ħadd ma jista' jaħtafhom minn idi. X'assigurazzjoni. Għaliex, imma għaliex Ġesu jista' jitkellem hekk? Għax jaf illi bil-mewta tiegħu fuq is-salib għalanna ħbiberija mal-Alla. Ħbiberija mal-Alla darba għal dejjem. Il-Bużillis huwa dan lest tafda fih jitħares lejn il-Golgota u hemmhekk tara dan il-kapulavur imwettaq għal min tajt? Għal min? Għal dawk li xtuħ, għal dawk li jħossu it-toqol ta' dnub, għal dawk li jafu li għandhom kuxjenza imnitsa qoddim Alla, maħmuġa qoddim Alla. Fejn se nsib il-tindif tiegħi? Biex nagħmilha vera sempliċi, tajjeb, nipprova nkun għallim tajjeb hawnhekk. Araw din il-ċart illi għandna jien u Kristu. Għandna relazzjoni. X'relazzjoni hi meta jiena għandi dnub? Jiena għandi dnub u l-Bibja tgħid li d-dnub jisseparana, jifridna minn Alla. Imma x'ġara għal dawk li jemmnu fih Kristu ħa dnub fuq innifsu u dak id-dnub huwa maħsul b'demmu. Huwa maħsul b'demmu huwa imneħħi darba għal dejjem. Tant li issa fil-kont tagħna jidher li aħna imlibsin bl-abjad. Aħna imlibsin bil-ġustizzja ta' Kristu. Din hija t-tranzazzjoni issa li jew inti għadek bid-dnub fuq innifsek. Din hemm mistoqsija. Fejn jinsab id-dnub tiegħek? Aw, jew hawn. Jekk tgħid li ma nafx nispera li hawn. Meta wieħed jemmen jaf li jemmen. Jekk jiena naf dak li kapaċi ntik 50 euro biex tmur tagħmel ix-xirja u ġib l-xirja u ġib l-bqija wkoll. Naf li naf dak, għax kieku ma nagħmilix. Ġesu meta jgħidilna ejjew għandi intom il-koll intom taqlin, jekk mort għandu taf li mort għandu. Għax issa perswas li għandek il-maħfra da parti tiegħu. U allura propjament kif jgħid Martinu Luteru. Jew dnubietek huma miegħek fuq spallejk, jew inkella qegħdin fuq Kristu, il-ħaruf talla. Jew qegħdin fuq il-xelluk jew fuq il-lemin. Ma jistax ikun fit-triq tan-nofs, vera? Jew naħa, jew oħra. Jekk dnubietek huma fuq spallejk tinsab mitluf. Jekk huma fuq Kristu,
int ħieles u tinsab salvat. Għażel xi trid jgħidilna. Għażel xi trid. Tinnotaw li Ġesu fl-istedina tiegħu ejjew għandi lil min jgħid biex jimur għandu. Il-dawk illi għandhom raġuni imorru għandu. Għandhom motiv tajjeb għax isejħilhom ejjew għandi intom il-koll li intom imtaqlin u mobbijin. Jekk maħniex konxi u d-dnub mhux ħabbatna u flaxi qegħdin nordu bħalli kieku mhux xejn. Għandek din it-teba fuqek illi ebda ħassiel fuq l-art mu kapaċi jaħslek minna li f'wieħed. Ġesu Kristu li niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Għażel xi trid. L-individwu li jaf illi u nnifsu mhux kapaċi ibatti għal dnubietu. Imma Ġesu ta' Nazaret, il-ħaruf li jneħħi d-dnub tad-dinja. Jneħħi d-dnub tad-dinja ġifieri n-nies tad-dinja kollha? Le. Li qed jgħidu huwa illi dawk illi attwalment se jkollhom dnubietom imneħħijin u maħfurin se jġilhom hekk biss minħabba Kristu. Għalhekk jissejjaħ il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħaddikom parir. L-aħwa ħbieb. Avolja jkollok tiġġieled ma' żewġek, jew martek, jew wliedek, jew ħbiebek, jew anke mal-bnedmin kollha. Tibqax miġġieled mal-Alla. Speċjalment meta hu nnifsu tagħna lill-ibnu u li ma ifrankajiex l-istess ibnu ma taħlina l-koll biex miegħu jagħtina b'xejn il-ħwejjeġ kollha. Jekk aħna inwarbu, nidisprezzaw, jew anke nkunu indifferenti lejn din l-aħbar ta' ferħ illi Alla qiegħed iwaslilna, ma jibqa' xejn ħlief ġudizzju għalina. Xejn ħlief kastik dovut. Għana nkantaw Anja illi tajt kif ninsab jien l-denju xejn ħlief li b'demmek ħallast kull dejn. Dan huwa il-fidil li jaffin nifsu ma nista' nofrilek xejn mulej. Ħlief ħaġa waħda d-dnubiet tiegħi. Kif ninsab jien. Tippruvax tirriforma, tippruvax ittejjeb lek innifsek m'intix kapaċi, waħdek m'intix kapaċi. Ġesu jgħidilna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Ġwanni 15 vers 5. Mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Kif ninsab jien l-denju xejn li f'demmek ħallast kull dejn. Jiena qisu kull ġimgħa 15 immur is-supermarket u naqbad dak it-trolli u nibda nagħmel ix-xierka tiegħi. Imqaret, ħobs, priżet, yogurt, min kollox jibda dieħel ġodin il-karretta. Immur quddiem il-kaxxier u nħallas. Meta nħallas? Noqgħod inħares madwar biex nara xi ħadd ħajqbadni jew is-security ħajqbadni għax ħajjereġ bdil karretta kollha affarijiet? Le, għaliex? Għax ħallast. Kieku ma ħallast ġiva. Kieku ħadd tipprova tiskappa b'xirja bħal dik mingħajr ma ħallast, għandek raġun. Imma l-Iskrittura tissigurana illi il-ħaruf b'demmu ħallas kull dejn. U allura għandna l-konfidenza, għandna l-fiduċja fih. Inti tagħmar li jew tikkmandani ġi ħdejk ħaruf tal-Alla jinġej, għandek il-warrant, għandek il-mandat illi tmur għand Kristu, għax Kristu jilqa' mid-imbin. Ma ġejġ biex nsejjer lin-nies ġusti, imma l-mid-imbin għall-indiema. Kif ninsab jien imsejken fqir tagħtini l-maħfra u magħha l-ġid. Kull ma neħtieġ fik żgur insib ħaruf tal-Alla jinġej. Kif ninsab jien tilqani jent tindif
merħba, mistrieħ hemm fik. Għaliex il-weda nemmen jien ħaruf Alla, jinġej. Il-weda nemmen jien, x'weda hi? Il-weda tant ripetuta fil-Vanġelu fejn jgħidilna Ġwann infatti jiġbora f'sentenza waħda. Sentenza waħda jagħtina weda u theddida. Ġwann 3 vers 36. Min jemmen fl-iben għandu l-ħajja eterna. Dik hija l-weda. Stat ta' fatt. Min jemmen fl-iben għandu l-ħajja eterna. Imma min ma jobdix lill-iben, il-korla ta' Alla tibqa' tagħmmar fuq. Għalhekk qed ngħidilkom illi ma jkun fadal xejn ħlief ġudizzju għalik. Meta Alla qed joffrilek rikonċiljazzjoni permezz ta' ibnu, allura afda fih. Alla mhux qed jgħidlek tifhem it-teoloġija kollha u le, din hija storja sempliċi. Il-intbat salvataġġ. Li dak is-salvaġġ jgħod propjament għalija, allura il-Ġesu kif ngħidu bil-mat aħtfu fil-kelma. Jekk qed jgħid ejjew għandi taf illi jekk tmur għandu fidi sempliċi, Ġesu mhux jgħidlek il-barra. Mhux se jgħidlek reġa' bdieli, le, il-kelma tiegħu, il-weda tiegħu hija bonfatt. Ikklejmi dik il-weda. Darba Ġesu fil-Ġwanna 5 vers 27 jgħidilna li kull min jisma' kliemi u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna. U ma jiġix għal kundanna, iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja, jkun sar dak it-trasferiment minn mewt għal ħajja. Mewt il għaliex għandek id-dnub u id-dnub il-ħlas ta' dnub tafu x'inhu u għal-mewt. Imma lotja b'xejn ta' Alla hija l-ħajja eterna permezz ta' Kristu Ġesu Sida. Kristu ineħħi id-dnub u jikkanċellah bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Il-Ġesu nkunu qegħdin nonorawh, nkunu qegħdin inweġħuh meta aħna mmorru għandu, meta aħna nirrikorru għandu biex iva dak is-sakrifiċċju jiena se nirraġuna u ngħid dak sar propjament għalija għal bżonnijiet tiegħi. U fl-istess ħin ukoll meta aħna nirrikorru għandu nkunu qegħdin nagħmlu l-ikbar pjaċir għalina nfusna. Amen.